Il-Papa Giovanni Paolo II ser jiġi kanonizzat bħala qaddis, dan wara li ġie approvat it-tieni miraklu li għamel. It-tieni miraklu jinvolvi fejqan ta' mara minn Costa Rica li fil-ġurnata tal-beatifikazzjoni tal-Papa Giovanni Paolo II talbet lill-istess Papa sabiex jgħinha bil-kundizzjoni medika tagħha. Sabiex persuna jiġi ddikjarat qaddis l-ewwel irid ikun ġie beatifikat. Monsignor Charles Scicluna li għal xi snin ħadem fil-Vatikan qabel irritorna lura Malta spjega lil One News id-differenza bejn beatifikazzjoni u kanonizzazzjoni. Beatifikazzjoni il-bejatu jiġi meqjum fil-Knisja fejn għex u fejn miet, jiġifieri fil-post fejn kien magħruf, mentri l-kanonizzazzjoni meta jibda jsejjaħ san, dik id-dikjarazzjoni tawtorizza lil kull nisrani biex iqimu bħala qaddis kullimkien. Ir-regolamenti tal-Vatikan jitolbu li għaddu 5 snin mill-mewt tal-persuna qabel ma tinfetaħ kawża sabiex isiru l-investigazzjonijiet meħtieġa biex imbagħad wara li jsiru żewġ mirakli wieħed jiġi ddikjarat qaddis. Madankollu l-Papa Benedittu XVI għamel eżenzjoni mill-perjodu tal-5 snin bl-investigazzjonijiet tal-proċess ta' qdusija tal-Papa Giovanni Paolo II jibda ftit xhur wara l-mewt tiegħu. Il-Papa Franġisku wkoll għamel eżenzjoni li anke f'każ li jiġi attribwit miraklu wieħed biss lil Giovanni Paolo II xorta jista' jsir qaddis. L-ewwel miraklu ta' Giovanni Paolo II kien meta t-talb tiegħu wassal għal fejqan ta' soru Franċiża mill-marda tal-Parkinson. Monsignor Charles Scicluna stqar ma' One News li għal Maltin din il-kanonizzazzjoni għandha sinifikat speċjali għax kien l-ewwel Papa li żar il-Gżejjer Maltin u Għawċin. Fih naraw mhux biss l-eżempju sabiħ ta' nisrani li mexa fuq il-passi ta' Ġesu imma wkoll ir-rajji tajjeb li ta' ħajtu għall-meħra tiegħu. Il-Vatikanista Frank Zammit stqar li ħajja Giovanni Paolo II kienet ikkaratterizzata minn tbatija kbira, kemm minħabba l-marda tal-Parkinsons kif ukoll minħabba tbatijiet oħra li kellu jgħaddi minnhom. Immaġina bniedem waqt il-gradwazzjoni tiegħu għandu l-familtu kollha mejta, da ġifieri ma bedix isofri biss mill-mart, imma kellu uġijiet anke ta' qalb. Li dawn l-uġijiet kollha offrihom u tom lill-Alla. Iċ-ċerimonji tal-kanonizzazzjoni mistennija jsiru iktar tard din is-sena.